Jum wara l-ieħor, ġimgħa wara l-oħra żieda fil-prezzijiet lanqas biss għadha sorpriża għall familji Maltin Wawċin. U tant saret xi ħaġa komuni li sfortunatament taħt Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela spiċċat xi ħaġa li lanqas biss tiskantak. Illum tixtri laħam, pakket toilet paper jew ħobs sliced għal prezz u ftit jiem wara issibu illi olilek. Sa din il-ġimgħa stess il-konsumaturi reġgħu esperjenzaw żieda fil-prezz tal-butir, ta' tqiegħ u ta' zokkor apparti prodotti oħra li jinxtraw regolarment mill-familji. Il-pejs tal-oli tal-ħajja tant qed jikber illi ħafna mhux ilaħqu sat-tielet ġimgħa tax-xahar. Sa Settembru illi għadda mat 86,000 persuna f'Malta kienu jinsabu f'riskju ta' faqar. Persuni illi żieda ta' 10 ċentesmi fil-prezz tal-ħobs tagħmilhom differenza kbira fil-bwiet tagħhom. Preżentament ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna qed tisbuq is-7% waħda mill-ogħla rati ta' inflazzjoni illi l-Gżejjer Maltin qatraw sa mill-ewwel snin ta' tmeninijiet. Ironikament, żmien ieħor illi l-Maltin u l-Awċin kienu taħt it-tmexxija ta' Gvern tal-Labor. Iżda minkejja dan kollu, wara illi l-membri tal-Kabinett ta' Robert Abela ma kellhomx idea illi l-prezz tal-ħobs żdied, issa jidher illi lanqas biss huma konxi kemm hi r-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna. Dan wara illi Net News staqsihom ċaru tont biex iwieġbu din id-domanda sempliċi iżda minflok tweġiba provaw idawru din il-kwistjoni sensittiva f'ballun politiku bil-botti soliti partiġani. Inti konxju kemm hi r-rata tal-inflazzjoni? Iva, rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna qiegħda tinżamm taħt kontroll grazzi għal dak kollu li qed jagħmel il-Gvern. Inti konxju kemm hi r-rata tal-inflazzjoni bħalissa f'pajjiżna? Naħseb min jitkellem fuq rata tal-inflazzjoni li interessanti minn dak li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni. Kif qed toqgħod imma l-inflazzjoni? L-inflazzjoni tolqot lil kulħadd, ġifieri inkluż pajjiżi oħrajn madwar l-Ewropa. Dawn it-tweġibiet ta' Clayton Bartolo u Rodrick Galdes juru illi t-tim madwar Robert Abela huwa maqtuħ mill-pols tal-poplu u li ftit li xejn jinteresshom mill-isfidi li jħabtu wiċċhom iċ-ċittadini. Ministri il minflok jitħabtu sabiex uliedna ma jkun jonqoshom xejn, issibhom biss biex jidhru sbieħ fuq il-medja soċjali. Jew kif qalilhom l-Onorevoli Edward Zammit Lewis tfal oppożi.